Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Barnaba. Nofru din il-quddiesa għal Franz Kassar. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqaddsa Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, int rid li jintgħażel San Barnaba, raġel mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi, u battu jaħdem fost il-pagani ħajduru lejk. Ibgħat ħaddiema fidili biex bħalu b'qalb qawwija u b'kelma bil-kliem u bl-għemil ixandru l-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien kbir kien l-għadd ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'widnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa' Antiokkja. Dan meta wasal u ra l-grazzja ta' Alla feraħ u beda iħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa magħqudin fil-mulej għax hu kien raġel tajjeb mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi. U l-ġemgħa kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad hu telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl. Meta sabu ħadu Antiokkja. Għal sena sħiħa ħadmu flimkien fil-Knisja u għalmu ġemgħa kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li għall-ewwel darba id-dixxipli ġew imsejħa Kristjani. Fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għarrief: Barnaba, Xmun imsejjaħ in-Niger, Luċju minn Ċirene, Maraħen li kien sieħeb Erodi t-Tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu l-mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qal: għażlu malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Imbagħad wara li samu talbu għedu idejhom fuqhom u bagħtuhom. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Salm risponsorjali. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibitlu r-rebħa il-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu fl-għemil lill-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus.
Raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bleħen il-għana, bit-trombi u bleħen it-trombetti, għajtu bil-ferħ quddiem is-sultan il-mulej. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Alleluja, alleluja, alleluja. Morru għalmu lill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Fejqu il-morta, qajmu l-mejtin, fejqu l-imġidmin, keċċu x-xjaten, b'xejn ħadtu, b'xejn nagħtu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-debb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa għat-triq, la żewġ tilbiesi, la qorq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikunx hemm min jixraqlu tagħmru għandu, u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'belt, sellmu lin-nies tagħha. Jekk tkun meta tidħlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha. Jekk tkun dar li jixirqilha, ħa jiġi fuqha is-slim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħa jerġa' lura għandkom is-slim tagħkom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Per Evangelika diktat tal-Eatur. Jekk hemm xi ħaġa ċara li toħroġ mill-ewwel qari li qrajna mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli hija t-toma ta' ferħ li bija iħallina, kważi li dak li ħaż, dak li sperimenta Barnaba b'xi mod jew ieħor għadu jikkomunikah lilna llum. Dak il-ferħ li jikkomunika lill-Knisja ta' Antjokja għadu isaħibna, għadu jilqana. Issa dan il-ferħ illi lilna qed jakkumpanjana waqt din il-liturġija ma kienx għal Barnaba sempliċement sentiment, imma kien frott dak illi ju kien qed iħoss għax kien jammar fih u kien mimli bl-Ispiritu Santu. U dan l-Ispiritu Santu u l-Ispiritu Santu lilu urrieħ ir-realtà kif kienet qudiemu li ferħitu. ċoe meta bagħtuh mill-Knisja ta' Ġerusalemm, bagħtuh għax kienu daqsxejn inkwetati. X'kien il-kuntest? Il-kuntest kien li fil-Knisja tal-Lut, fil-Knisja illi kienet maġġoranza Lut kif kienet imdorrija l-Knisja f'Ġerusalemm, f'daqqa waħda imbagħad bdew jissieħbu magħha ħafna pagani fi bnadi oħra bħal f'Antjokja, u dan beżza ftit lil dik il-komunità għaliex kienu dieħlin nies ġodda b'mentalità ġdida, b'realtà ġdida.
U fost din il-komunità ta' Ġerusalemm kien hemm Barnaba li kien minn Ċipru. Iżda għaliex qalbu kienet marbuta mimlija verament bl-Ispirtu Santu, meta ntaqa' mal-Knisja ta' Antiokkja għaraf xorta li dik kienet ġejja minn Alla. Li anki jekk forsi ma kienx eżatt bħal Knisja ta' Ġerusalemm, hemmhekk xorta kien hemm l-opra ta' Alla u l-ferħ tal-Knisja ta' Antiokkja u l-ferħ li kienet iġor fih Barnaba inteqgħu flimkien u għarfu lil xulxin li kien ferħ wieħed fi Kristu. Infatti lil din il-komunità mista bejn Lut u Pagani u ħeġġiġhom frott il-ferħ tiegħu biex jibqgħu hekk magħqudin fil-mulej. Ejja nġorru f'qalbna dan il-ferħ li aħna fejn niltaqgħu ma' xi ħaġa anki realtajiet ġodda fil-Knisja, jekk narfu għaliex lejali ta' kuljum u nippruvaw mhux biss bil-ħila tagħna tkun limitata wisq, imma li nkunu miftuħin għal ferħ tal-mulej, għal verità tal-mulej, li idawrilna l-viżjoni tagħna skont ir-realtà tiegħu fil-proxmu tagħna. Ħalli anke meta fil-Knisja naraw xi ħaġa u madwarna illi maħniex imdorrijin biha, imma jekk kien hija ġejja minn Alla tkun xorta motiv ta' ferħ għalina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, għal dejjem ikun infaħħar. Ejjew issa nresqu t-talbiet tagħna quddiem il-Missier permezz ta' Sidna Ġesu Kristu u bl-interċessjoni ta' San Barnaba. Nitolbu għall-Knisja biex ma tieqaf qatt tkun xhieda ta' Kristu, tant li dawk ta' madwarha għal ferħ tagħha jarfuha isejħulna bħala Kristjani. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk ta' madwarna biex jarfu iwasslu lilna u jkunu xuta għalina speċjalment meta l-aktar ikonna bżonn ta' dik l-imħabba ta' dak il-ferħ li hu f'Kristu. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal Franz Kassar biex fl-eternità tiegħek mulej igawdi d-dawl ta' wiċċek. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbu ulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Liġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes bil-barra li aħna qegħdin nofrulek
u bierek lilna wkoll biex bil-grazzja tiegħek nitkebsu b'dak in-nar ta' imħabba li ħeġġeġ lil San Barnaba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa xira Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int trid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira infaħruk u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Franz Kassar li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxta għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sakrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sakramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi
biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, bl-umiltà kollha nitolbu biex il-qudiem naraw fid-der il-misteru li llum fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba qegħdin niċċelebraw taħt ixbija sakramentali bi Kristu Sidna. Nduru issa lejn Sitna Marija u ntennu 3 Ave Marijiet biex iżżommna taħt il-ħarsien tagħha. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pino Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberrikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Meta